Mill-2013 l-hawn Malta kellha t-tieni l-akbar roħs fil-prezz tal-elettriku fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea biex illum il-familji Maltin u Għawċin għandhom ir-raba' l-orħos kontijiet fl-Unjoni Ewropea u t-tieni l-orħos fiż-żona euro wara l-Litwanja. Ċifri uffiċjali maħruġa mill-Eurostat fil-fatt jikkonfermaw kemm naqas il-pis tal-kontijiet tal-elettriku mill-bidla fil-Gvern f'Marzu 2013. Fil-fatt, fl-ewwel nofs tal-2018, il-prezz tal-elettriku f'Malta għal familji kien 60% inqas mill-medja tal-prezz li jħallsu il-familji fiż-żona euro, bi prezz ta' 12 ċenteżmu punt 9 kull kilowatt-hour. Bejn l-2008 u l-2013, f'pajjiżna il-kontijiet tad-dawl kienu għolew bi 68%, meta madwar l-Unjoni Ewropea kien hemm żieda ta' 26%. Iġifieri il-Gvern Nazzjonalista kien olla id-dawl bi kważi 3 darbit aktar mill-medja Ewropea. Konsegwentement, fl-2013 l-elettriku kien jiswa 16 ċenteżmu punt 6 kull kilowatt-hour. Dakinhar il-prezz f'pajjiżna kien 13 l-ogħla madwar il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. B'kuntrast, l-istatistika turi li l-Gvern preżenti raħħas l-elettriku għal familji b'medja ta' 23%, meta fil-bqija tal-Unjoni Ewropea id-dawl ogħla bi 2.5% fl-aħħar 5 snin. B'dan ir-roħs pajjiżna rebaħ 9 postijiet fil-klassifika tal-orħos prezzijiet tal-elettriku fl-Ewropa. Għalhekk dawn iċ-ċifri juru l-bidla pożittiva li seħħet f'pajjiżna fejn fil-waqt li bejn l-2008 u l-2013 Malta kellha l-ogħla żieda fil-prezz tal-elettriku għal familji fl-Unjoni Ewropea, bejn l-2013 u l-2018 Malta kellha t-tieni l-akbar tnaqqis fil-prezz tal-elettriku fl-Unjoni Ewropea wara Ċipru. L-istatistika Ewropea turi wkoll li fil-5 snin qabel il-bidla fil-Gvern, il-prezz tal-enerġija għall-industrija f'Malta kien ogħla b'47%, meta fl-Unjoni Ewropea kien hemm żieda ta' 24%. Konsegwentement, fl-2013 il-prezz tal-elettriku għall-industrija kien 28% ogħla mill-prezz medju madwar l-Unjoni Ewropea. B'kuntrast, fl-aħħar 5 snin, il-prezz tal-elettriku għall-industrija f'Malta raħas b'medja ta' 25%, filwaqt li madwar l-Unjoni Ewropea dan il-prezz naqas b'5% biss. B'dan ir-roħs fl-2018 il-prezz f'Malta kien daqs il-medja fl-Unjoni Ewropea u inqas mill-medja fiż-żona euro. Stqarrija tal-Gvern dwar dan tinnota kif id-differenza fil-politika tal-enerġija qed tħalli impatt qawwi fuq l-ekonomija ta' pajjiżna. Innutat li r-roħs fil-prezz tal-elettriku huwa wieħed mill-kawżi ewlenin ta' tnaqqis fir-rata ta' inflazzjoni f'pajjiżna. Fl-istess ħin, il-kumpaniji f'pajjiżna illum m'għadhomx ikollhom pis akbar minn kumpaniji Ewropej bil-prezz tal-enerġija. L-istqarrija tgħid li din l-amministrazzjoni hija impenjata li tkompli tagħmel differenza reali għal familji u n-negozji biex ikomplu jgħixu s-suċċess.